Il-qorti mala qatt talba minn Vitals Global Healthcare biex jibqgħu moħbija d-dokumenti li hemm mal-kuntratt tal-ftehim mal-gvern li jinkludu l-konċessjoni u anke l-mod kif kien se jiġu mod is-servizz tas-saħħa. Dan ħareġ hekk kif komplit tinstema' l-kawża li l-kap tal-Oppożizzjoni fetaħ biex l-Isptar San Luqa, l-Isptar Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex li jingħataw lil Vitals Global Healthcare jingħataw lura lin-nies minn barra fil-konfront tal-VGH il-kawża nfetħet ukoll kontra l-Prim Ministru Joseph Muscat, l-Avukat Ġenerali, l-Awtorità tal-Artijiet u l-Malt Industrial Parks. Fil-qorti VGH prezentat rikors li miegħu qablu wkoll il-partijiet l-oħra fosthom il-Prim Ministru. Għal dan ir-rikors il-kap tal-Oppożizzjoni permezz tal-Avukat tiegħu opponew għal din iċ-ċensura għaliex dawn id-dokumenti huma ta' portata nazzjonali. Kien għalhekk li l-qorti ma laqatx it-talba fl-interess pubbliku ta' trasparenza. F'din il-kawża l-Oppożizzjoni qed titlob li l-qorti tiddikjara null il-kuntratt li l-Gvern Laburista firma mas-sidien anonimi tal-Vitals Global Healthcare wara li dawn tal-aħħar ma onoraw l-obligi kontrattwali tagħhom, kemm il-Prim Ministru kif ukoll l-Avukat Ġenerali u d-Dipartiment tal-Artijiet ippruvaw iwaqfu din il-kawża li nfetħet mill-kap tal-Oppożizzjoni. F'Diċembru li għadda l-operat tal-isptarijiet għadda ant il-kumpanija Steward f'inqas minn sentejn minn kuntratt ta' 30 sena u aktar Vitals ħadu 50 miljun euro. Kull ma sar f'dawn is-sentejn kien it-tħaffir ta' ħofra kbira biswit l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, l-Avukati Edward Abono u Jason Azzopardi qed jidhru għall-kap tal-Oppożizzjoni.